F'dawn il-jiem tal-elezzjoni ġenerali, il-mezzi tax-xandir ta' Media.Link Communication se jkunu qed iwasslu servizz speċjali lit telespettaturi u semmija ta' Net Television u Net FM. Dan hekk kif is-sibt filgħodu Net News se jkun qed iwassal kollegamenti mill-postijiet tal-votazzjoni u aġġornamenti kull siegħa matul il-ġurnata sakemm jingħalqu l-postijiet tal-votazzjoni. Jikkummenta l-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television Robert Cremona. Se jkun weekend impenjattiv kemm għal Net Television u anke għal Net FM. Is-sibt ix-xandiriet tagħna jibdew mis-seba' il-qudiem eżatt malli jiftħu il-postijiet tal-votazzjoni se nkunu live tista' tgħid mill-lokalitajiet kollha madwar Malta, inkluż Fawdex, inżommu lit-telespettaturi lis-semija tagħna aġġornati dwar l-andament tal-votazzjoni li tagħlaq fl-10 ta' bil-lejl. Imbagħad mill-10 l qudiem l-attenzjoni tagħna iddur fuq iċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar fejn hemmhekk ikunu qegħdin jaslu il-kaxxi tal-voti. Ovvjament l-aġġornamenti tagħna mhux biss fuq ir-radju u t-televiżjoni imma anke kontinwament inżommu aġġornati lill-arrejja tagħna anke permezz tas-sit elettroniku tagħna netnews.com.mt. Matul il-jum tas-sibt Net Television se jkun qed iwassal programm varjat birkejjen informattivi u aġġornamenti dwar l-andament ta' dak li jkun qed jiġri fil-postijiet tal-votazzjoni. Kif tintemm il-votazzjoni jibda programm speċjali ieħor li analizza it-turnout ta' din l-elezzjoni ġenerali. Dan fil-waqt li nsegwu wkoll il-wassa tal-kaxxi fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Il-ħadd imbagħad fit-8 ta' filgħodu jibda programm speċjali li se jkun qed janalizza l-ewwel indikazzjonijiet tar-riżultat. Il-ħadd minn kmieni filgħodu wkoll programm speċjali hemmhekk kif qed jistenna l-attenzjoni kollha tkun fuq iċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Kulħadd għandu jsegwi dan il-programm speċjali x'aħna se nkun qegħdin niwasslu l-informazzjoni mal-ewwel kif ikollna wkoll l-ewwel dejta f'idejna b'kollegamenti mit-tim ta' ġurnalisti tagħna li kontinwament se jżommuna aġġornati miċ-ċentru tal-att tal-voti. Fuq il-portal netnews.com.mt se jkun hemm aġġornamenti kontinwi b'dak li jkun qed jiġri b'diversi stejjer, reazzjonijiet u analiżi. Il-gazzetti ta' Media.Link Communication se jkunu qed iwasslu wkoll artikli estensivi dwar il-jiem tal-elezzjoni ġenerali fejn il-mument se tkun qed tippubblika rapport dettaljat tal-ġurnata tal-votazzjoni u analiżi tar-riżultat.